Sistema ħjar ta' ritorn ta' migranti lejn pajjiżhom kienet waħda mit-temi diskussi waqt il-Kunsill Ewropew. Qabel biss bdew jiltaqgħu l-mexxejja saret laqgħa bejn numru ta' stati membri inkluż Malta. Il-laqgħa affukat fuq il-kunċett ta' pajjiżi terzi siguri fid-dawn tal-Patt Ewropew għall-immigrazzjoni u l-ażil fost oħrajn. Il-Prim Ministru Roberta Bela esprima sodisfazzjoni li l-mexxejja preżenti waqt din il-laqgħa qablu fuq 3 objettivi. L-ewwel nett il-prevenzjoni tal-immigrazzjoni irregolari, it-tieni il-ġlieda kontra it-traffikar uman u finalment aktar effiċjenza fil-politika tar-ritorn. Tal dak li għamlet l-Italja, dak il ftehim dok li għandha mal-Albanija, imma dak li proponejna aħna wkoll ġifieri numru ta' xhur ilu ħriġna bil-kunċett ta' dak li hu magħruf bħala Return Hub Mechanism. Jiġifieri fejn inti għandek dawk illi ma jissodisfawx il-kriterji biex jingħataw l-ażil mela huma meqjusin bħala failed asylum seekers, allura hemmhekk. Neħdu każ li dan l-individwu li falla il-proċedura tal-ażil m'għandekx dokumenti, ma tafx fejn trid tibatu. Jew ma tistax tibatu jgħidlek li ġej minn pajjiż però m'hemmx dokumentazzjoni biex tieħdu lura. U d-domanda li qegħdin insaqsu hemmhekk għandu ikollok il-kunċett ta' pajjiż terz li jkun meqjus bħala wieħed sigur fit-termini ta' tax jikostitwixxi safe country jew le, li wieħed jista' jibgħat dawk l-immigranti f'dak il-pajjiż. L-immigrazzjoni ddominat ukoll il-Kunsill b'akkużi minn diversi Prim Ministri Ewropej li l-Ewropa qed tieħu nofs miżuri ikkritikaw il-fatt li mhux jiġu deportati biżżejjed immigranti. Dr. Bela qal mat-TVM News li kien hemm punti ta' nuqqas taqbil bejn il-mexxejja iżda Malta baqgħet konsistenti. Dejjem imxejna mal-prinċipju li nsalvaw il-ħajjiet. Jiġifieri l-aqwa forma fil-fema tiegħi ta' kif tista' ssalva l-ħajjiet inti meta titratta dwar immigrazzjoni bil-baħar huwa il-prevenzjoni ta' tluq. Għaliex li inti mbagħad għandek dajsa li telqet, iċ-ċansijiet li ikollok dajsa li tinqaleb persuni li jkorru persuni li jmutu kif sfortunatament ġara f'ħafna okkażjonijiet dejjem qegħdin jikbru u għalhekk nemmnu ħafna fil-politika tal-prevenzjoni ta' tluq, però wkoll li naċċennaw fuq il-politika tar-ritorn. Matul il-Kunsill ġew trattati wkoll il-konflitti fil-Lvant Nofsani u l-aggressjoni Russa fuq l-Ukrajna. Preżenti għal dan is-summit kien hemm il-mexxej Ukren Volodymyr Zelensky li preżenta dak li qed isejjaħ pjan tar-rebħa għall-Ukrajna. Fost il-proposti tiegħu hemm aktar armamenti għall-Ukrajna u stedina biex dan il-pajjiż jissieħeb fin-NATO. Zelensky ddiskuta wkoll dan il-pjan mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Hija qalet li l-kuraġġ tal-President Zelensky quddiem sfidi kbar huwa ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Rapporti qalu li l-mexxejja Ewropej ma damux wisq jiddiskutu s-sitwazzjoni fl-Ukrajna jew it-talbiet ta' Zelensky u lanqas jidher li nbidlet il-pożizzjoni tal-Ungerija u Orban li qed ifixklu l-pjanijiet tal-G7 għal self ta' $50 biljun lill-Ukrajna. Dwar dan Dr. Bela qal li Malta tibqa' tagħti sosten lill-Ukrajna iżda dejjem fil-marġini ta' dak li tippermetti l-Kostituzzjoni. Wieħed li Malta se tkompli timbotta l-paċi bħala membru fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u anke biċ-chairpersonship tal-OSCE.